Is-sibt li ġej The Point ser jinbidel f'arena għal kultura Ġappuniża fosthom karattri tal-cartoons magħrufa bħala anime. Il-kultura tal-Ġapan tista' taqqat ħafna nies hawn Malta biex flimkien niġbru flus u ngħinu min u sfortunat il-Ġapan. Aħna kif qed tara nilbsu ta' anime characters, imma ma nilbsux anime characters biss, films, games, diventaw characters aħna. Komuni wkoll għall-kultura Ġappuniża hemm il-comics. Jina f'dan ħankun wieħed mill-artisti on the daily, ħampinġi u ċertu ammont tal-donazzjonijiet ħajmur għal-Ġapan. L-istil tiegħi pjuttost imħallat mill-cartoons konna naraw fuq il-Taljuno u minn dawk l-Amerikani biex. Kollox ser sir bris il-vittmi tat-terremot li seħħ fil-Ġappun f'Marzu li għadda. Tomoko Kassar mill-Kunsill Ġappuniż tgħid li fil-Ġappun għadhom qed jinstabu il-katavri u issa qed tinfirex ukoll il-kolera. Kull min irid jikkontribwixxi għal din il-kawża jista' jibgħat SMS ta' 6 € u 99 ċenteżmu jew 11 € u 65 ċenteżmu.